Mill-ġimgħa 4 ta' Ġunju se jinfetħu l-ewwel applikazzjonijiet biex persuni li jkollhom interess f'karriera fis-servizz pubbliku japplikaw għal żewġ korsijiet imnedija mill-Istitut tas-Servizzi Pubbliċi bil-kollaborazzjoni sħiħa tal-MCAST. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mis-Segretarju Permanenti Ewlieni Sur Mario Kutajjar bħala parti mill-ġimgħa għas-servizz pubbliku. Fil-fatt intqal kif min itemm il-kors ta' Procurement and Finance u dak ta' Public Policy and Management b'suċċess isiru impjegati sħaħ tas-servizz pubbliku. Dwar dan huwa news tkellem mal-prinċipal tal-Istitut tas-Servizzi Pubbliċi Kid Bartolo. Dawn huma żewġ degrees li ħankunu qed niffukaw fuqhom din is-sena u dawn l-IPS students ħajkollhom 3 snin l-MCAST fejn ikollhom mix ta' bejn lectures u xogħol. Bħalissa l-istitut għandu 26 studenti segwu kors ta' masters b'16 oħra f'livelli differenti. Kemm ilu mwaqqaf l-istitut iffinanzja 275 uffiċjal pubbliku b'investiment ta' €1,100,000. Matul is-sena akkademika li għaddiet l-istitut għamel 265 kors li varjaw minn korsijiet għal gradi industrijali u tekniċi sa oħrajn għal gradi klerikali u amministrattivi kif ukoll oqsma oħra. Fid-diskors tiegħu is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar qal li f'din l-okkażjoni huwa xieraq li jsir pass ieħor biex l-istitut ikun ta' bilħaq l-Akkademja u l-Kulleġġ tas-Servizz Pubbliku. Saħaq li għalissa se jkun hemm żewġ korsijiet biss madankollu fil-ġejjieni se jiftaħ bibien oħra f'dixxiplini differenti. U tkellem ukoll dwar l-importanza ta' riċerka biex l-Istitut tas-Servizzi Pubbliċi jkompli jsib triqtu l quddiem. Għalli permezz ta' riċerka jintarfu aktar ħtiġijiet tas-servizz pubbliku u jintlaħqu iktar aspirazzjonijiet tal-poplu sabiex bekk jitwasslu servizzi dejjem ta' livell ogħla. Servizz li jfisser li ma jkunx ta' taħbil il-moħħ għal min jużah. Dak huwa essenzjalment il-qofol ta' dak li se nkunu qed naħdmu għalih. Għalkemm tidher viżjoni żgħira, però il-xogħol li jrid warajha, id-diskussjonijiet li qegħdin nagħmlu biex noħolqu l-istrateġiji meħtieġa biex nagħmluhom, żgur hemm bżonn li l-IPS mhux biss f'dal-5 snin li għaddew imma se anke għal ġejjieni ikun il-qofol ta' dak kollu li se nkunu qegħdin nagħmlu għat-tħejjija tal-uffiċjali pubbliċi.